Bis-sajf fuq l-adba l-kampanja Islands Cleanup dis-sena wkoll qed tkompli tħeġġeġ lill-organizzazzjonijiet, NGOs, żgħażagħ u komunitajiet lokali biex jieħdu sehem b'mod attiv kampanji li jqajmu kuxjenza dwar l-importanza tal-preservazzjoni tal-ekosistemi tal-baħar madwarna. Din is-sena l-kampanja tnediet fil-bajja sabiħa f'Birżebbuġa fejn NGOs u individwi ħadu sehem f'tindif kemm fil-baħar u fuq l-art. Inġabru total ta' 50 kg skart l-inġabar ġie separat u proċessat b'mod korrett. L-għan ta' dil-kampanja u sabiex inħeġġu l-pubbliku jibża l-ambjent ta' madwarna u nagħmlu impatt pożittiv fuq il-pajjiż. Il-Ministru għall-Enerġija u l-Ambjent Mirjam Dalli qalet li huwa ta' kuraġġ li wieħed jara numru dejjem jiżdied ta' qdiet NGOs u żgħażagħ jissieħbu fl-Islands Cleanup. Is-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-Indafa Pubblika Glenn Bedingfield ħeġġeġ biex kulħadd jagħmel dmiru biex iżomm pajjiżu nadif għax din hija responsabilità ta' kulħadd bi sforz nazzjonali. Islands Cleanup hija kampanja mill-Ministeru għall-Ambjent u l-Enerġija bil-kollaborazzjoni tal-kampanja Saving Our Blue Project Green u d-Diviżjoni għat-tindif u manutenzjoni.